Wara li ftit ta' xurilu ġi żvelat li l-Ministru Clifton Grima nefaq madwar 15,000 euro għal disatijin f'lukanda f'Pariġi għal ftuħ tal-Olimpjadi, issa ġi żvelat li l-Prim Ministru Robert Abela u martu nefqu kważi 11,000 euro għal żewġ ċiljili f'Pariġi stess għall-istess ċerimonja. Dan ħareġ minn informazzjoni pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern fejn jidher li Robert Abela u martu nefqu 10,811 euro għal żewġ ċiljili f'lukanda ta' 5,000 fil-kapitali Franċiża, eluf ta' euro li ħarġu mill-but tal-poplu Malti u Awċi. Ġi żvelat ukoll għal din iż-żjara Robert Abela u Lydia Abela kienu akkumpanjati minn 4 persuni oħra, però mhuwiex ċar għalkemm il-Kamra ħallas il-Gvern. Interessanti l-fatt li s-somma ta' 11,000 euro tinkludi biss il-ħlas għall-akkomodazzjoni li jfisser l-ammont tan-nefqa totali għal dan il-vjaġġ kapaċi jkun wieħed fermola. Lejl wieħed f'din il-lukanda ta' 5,000 fiċ-ċentru ta' Pariġi jiswa l fuq minn 1,000 euro. Il-lukanda hija magħrufa bħala waħda lussuża u tinsab bejn it-Torri Eiffel u l-Arc de Triomphe. Bil-Prim Ministru għadda żewġ ċiljili hemmhekk bejn il-25 u s-27 ta' Lulju li għadda. Intant mhux l-ewwel darba li ġi żvelat li numru ta' delegazzjonijiet nefqu l-eluf ta' euro għal ftit jiem f'pajjiż fejn żewġ delegazzjonijiet tal-Gvern kienu nefqu kważi 20,000 euro fuq 5 biljetti tal-ajru għaċ-Ċina u 16,000 euro u 500 għal 6 biljetti tal-ajru għall-Estonja.